It-13 ta' Jannar, sen ilu Malta kellha Prim Ministru ġdid. Kien propju jum qabel li Dr. Robert Abela ġie elett bħala d-disa' mexxej tal-Partit Laburista. It-tnejn sebaħ jum ġdid, jum ieħor ta' serħan il-moħħ. Robert Abela mar jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru fil-Palazz Il-Belt. Jiena, Robert Abela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Dakinhar stess f'messaġġ lin-Nazzjon, Dr. Abela sostna li gvern immexxi minnu se joffri l-istabbiltà u s-serħan il-moħħ. In-nies iridu l-istabilità u s-serħan il-moħħ u dak se nagħtuhom. In-nies trid l-għaqda ta' nazzjon wieħed u dik se nagħtuhom. L-għaqda nazzjonali li dejjem rebħet fuq il-biża'. Dan il-messaġġ partikolari kien sinonimu għall-aħħar ma' żmien li għad kellu jasal f'pajjiżna. Dan hekk kif fis-7 ta' Marzu Malta kellha l-ewwel każ pożittiv ta' COVID-19. Minn hemmhekk pajjiżna beda vjaġġ twil ta' sagrifiċċju u sfidi li miegħu ġab ukoll deċiżjonijiet mill-aktar kruċjali għall Prim Ministru Abela. Hekk kif l-imxija komplet l-Prim Ministru Robert Abela fuq rakkomandazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa ħadd deċiżjoni li jagħlaq l-iskejjel u anke l-ajruport ta' pajjiżna, dan flimkien mal-għeluq tal-bars u ristoranti. Dawn id-deċiżjonijiet kienu se jħallu riperkussjonijiet mill-aktar ħorox fuq l-ekonomija Maltija. Kien hawnhekk li gvern immexxi minn Dr. Robert Abela embarka b'ħidma sabiex iħabbar diversi pakketti finanzjarji li għenu mhux ftit biex jilqgħu għall-effetti ekonomiċi negattivi tal-pandemija. Fosthom il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u anke l-akbar budget fl-istorja ta' pajjiżna. Ekonomija tmexxija l-qudiem billi tinċentiva lin-nies, mhux billi tintaxxa u tieħu mingħand in-nies. Dan huwa prinċipju fundamentali li fuq jemmen dan il-gvern u li jiddistingwina mill-amministrazzjoni preċedenti. Kien bekk li Malta sal-lum għandha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan kollu sar f'kuntest li Malta żammet fost l-inqas rati ta' infezzjonijiet u mwiet relatati mal-COVID-19 madwar l-Ewropa. Bil-Prim Ministru Robert Abela fit-tmum tal-pajjiż, Malta irnexxilha wkoll tassigura biżżejjed dożi tal-vaċċin għall-popolazzjoni Maltija. Fil-fatt fis-26 ta' Diċembru waslet l-ewwel kunsinja tal-vaċċin ta' BioNTech u Pfizer sabiex fis-27 ta' Diċembru bdew jitlaqmu l-ewwel persuni kontra l-imxija. Hekk kif bħalissa jinsab għaddej programm intensiv biex jitlaqmu kemm jista' jkun nies kontra l-pandemija, il-bilanċ ta' saħħa u ekonomija li nstab mill-gvern immexxi minn Dr. Robert Abela ser jassigura li Malta tkun tal-ewwel li terġa' tirpilja f'qasir żmien.